Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal serata speċjali lejla. Il-mulejt iġabbeda jaħdem bil-qawwa tiegħu bil-spiritu qaddis tiegħu fejn daw l-aħħar ftit setej nistgħu ngħidu fejn il-glorja tal-Alla invadiet dan il-post. Jalla, il-glorja tal-mulejt invadi lek darek u l-post tiegħek fejn inti lejla qed tirċievi dal-messaġġ. Ħanitlob nitolbu talba u niftħu qalbna għal-kelma tal-mulej. Ismawni sewwa x'ħanejdilkom, ħadd ma jgħid dan tiġà nafu. Xi ħaġa żgur Alla ħajmissek bih. Amen. Grazzi mulej. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek. Missi Qaddis, kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek. Sew għalija u sew għal qrabati, familja, ħbieb, permess tal-kelma tiegħek. Illum nirċievi mulej din il-grazzja u r-revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Morru fi ktieb tar-Rumani kapitlu 3. 3 ġimgħat ilu kelli ħolma li kien kellha 3 partijiet din ħolma. Waħda minn daw il-partijiet hija il-frott tal-messaġġ tal-lejla. Fil-ħolma, fit-tielet parti tal-ħolma li kelli ġimgħatej jew 3 ġimgħat ilu, smajt il-mulej jgħidli ippritka messaġġ fuq is-salvazzjoni għal Maltin u għall Awċin kollha. Issa, ħanedkom ukoll x'ħassejt fl-ispirtu. L-ewwel smajt dik il-kelma, u mbagħad ħassejt fl-ispirtu fil-ħolma. Fl-ispirtu tiegħi ħassejt li l-mulej qalli dak il-kliem biex Malta ma jkollix skuża. Allura dal-messaġġ huwa għal Maltin u l-Awċin kollha għal dawk kollha li jifhmu l-Malti. Għax bil-Malti ħawassal dal-messaġġ. Imma dan huwa messaġġ li b'mod kemm ma kellix għalfejn kollu ħolma u laqqas ma kelli għalfejn ikolli kelma sopranaturali minn Alla, imma kienet kelma sopranaturali, profetika minn Alla, jiġifieri Alla jrid dan il-messaġġ jasal għandek. U ħanħeġġitkom poplu ta' River of Love u poplu Kristjan madwar Malta u Għawdex biex once li dan il-messaġġ joħroġ sew fuq Facebook u sew fuq YouTube tixxerjawh mal-Facebooks, ma' Twitter kollu tagħkom. Ixxerjaw bis-serjetà. Għaliex fl-ispirtu tiegħi f'dik il-ħolma smajt li Alla jrid li Malta kollha tkun taf b'mod ċar il-pjan u l-messaġġ biex jisalvaw ruħhom ma jintilfux. Nirringrazzjaw Alla tiġa għaw bosta li huma salvati, għaw bosta li huma ta' Kristu, imma għaw bosta li għadhom ma jafux. Għalkemm jafu b'Ġesu, għaw bosta li għadhom kemm jafu bih, għadhom ma jafuħx u m'għandhomx is-salvazzjoni. Amen? Halleluja. Mela, f'Romani kapitlu 3. Romani kapitlu 3. Vers 9 u vers 10 u vers 23. Xinajdu mela, aħna l-lut aħjar mill-oħrajn bl-ebda mod. Titkellem fuq rigward is-salvazzjoni hemmhekk. Jiġifieri sew il-ludi u sew il-ġentili għandhom bżonn l-istess salvazzjoni. M'hemmx salvazzjoni speċjali għall-lut u salvazzjoni differenti għall-ġentili. Il-ġentili huma l-qbija tad-dinja u l-lut huwa l-poplu li kulħadd jaf bih, min jaqra l-Bibja żgur jaf bih. Ġaw rejna lill-lut sew il-Gregi huma l-koll taħt il-ħakma ta' Dnub. Kif hemm miktub, ħadd ebda wieħed ma hu ġust. Għal dawk li just in case ħana minna parentesi. Għal dawk li tħarsu lej il-lut u tabodu l-lut, taħsibx li Alla lilek qed jiġġustifikat għax m'intix ludi da? Alla tgħidlek li inti ħati daqs kwalinkwa ludi.
u għandek bżonn il-Ġesu Kristu daqs kwalinkwa ludi. Għal dawk li ħarsu lej l-Arab, speċjalment qed insemmidhem minħabba dak kollu li għaddejja fid-dinja. U dawk li ħarsu lej for eżempju l-Arab, jew l-Musulmani, jew l-Palestinjani. Ara ma taħsibx li hemm differenza quddiem Alla, kollha kemm intom int min int għandek bżonn Salvatur u salvazzjoni. Amen. Vers 23. Il-bnedmin kollha dimbu, il-bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja tal-Alla. Mela vers 10 tgħidlek m'hemmx wieħed. U mbagħad tgħidlek kollha. Din importanti għal dawk li intom reliġjużi, għal dawk li forsi taħsbu għax inti bir-reliġjon jew bit-tajjeb tiegħek, issa ngħidilkom ħanfehmkom xejn il-kelma, li quddiem Alla kulħadd ħati u taħt il-kundanna tad-dnub huwa mitluf. Issa, dal-messaġġ per se mhuwiex għal dawk li huma salvati mwilda mill-ġdid u tiġa qed jimxu ma' Kristu. Però għal dawk li intom tiġa salvati u intom vera ġenwinament ta' Kristu, ħajjenkom ifakkarkom minn xiex il-mulej għalakom u dawk li jinkom forsi reliġjużi, tmorru knisja, tmorru fellowship, tmorru komunità, imma għandkom intom salvati, jaqbellek tisma' bidnek miftuħin. Aħna l-koll nibna u m'hemm ħadd fid-dinja mingħajr dnub. Ħadd. Kulħadd twieled mid-dneb. Il-biċċa xogħol il-problema tal-umanità mhux li l-umanità aħna bħala umani nagħmlu dnub, il-problema tal-umanità hija li aħna l-koll twilidna bin-natura tad-dnub. Jiġifieri, il-bniedem li jaħseb li jiena m'għandi bżonn salvatura x'jiena ma nidnibx, xorta għandek għalkemm hija ħrafa, għax kulħadd jidneb, imma jien nagħmlu mod b'xi mod kieku inti tant inti tajjeb li inti qatt ma tidneb, xorta għandek problema għax il-problema hija min int, mhux tagħmel per se. Int midneb. Inti twilid f'din id-dinja, il-moment li inti ġejt imżewwaq ġuf ommok bl-isperma ta' missierek u bdejt tiġi msawwar f'ġuf ommok, int ġa kont tiġi msawwar bid-dnub. Salmi 50, skrittura ċarissima. Rumani kapitlu 5. Kulħadd ġie konċeput bid-dnub. Anka jekk ommok qartlek inti l-anġlu tiegħi. Nista' nassigurak li m'intix għalkemm jista' jkun li inti gustusu ħelu jew ħelwa. All right? Aħna l-koll kull min twieled fid-dinja u għad jitwieled fid-dinja sew ludi, sew ġentili. Aħna kollha mitwelidna mitlufa. Kollha twelidna mitlufa. Bla tama u bla lebda sens ta' għajnuna minna nfusna. Għamilt x'għamilt. Kwalinkwa ħaġa provajt tagħmel, inkluż ovvjament, speċjalment anka opri tajba, ma tistax issalva lilek innifsek. Insa. Ma tistax issalva lilek innifsek. Għax is-sitwazzjoni u l-pożizzjoni li inti tinsab fiha, il-fatt li tissejjaħ uman, int ma tistax issalva lilek innifsek. Kull bniedem li qatt twieled fid-dinja u qatt titwieled għandhom bżonn salvazzjoni, għandhom bżonn salvatur. Il-bniedem kull wieħed minna li aħna hawnhekk twilidna tiġà iddestinati għall-infern. Letteralment. Kull wieħed minna aħna kollha twilidna iddestinati għall-infern. Għal dawk li għandkom xi dubju għaliex id-dnub tista' tarah. Apparti id-dnub tal-inġustizzja, apparti id-dnubiet tal-vizzijiet ħżina, sessualità perversa, serq, dak huma dnubiet li jidru. Apparti minn dak kollu, hemm id-dnub li l-bniedem huwa mtebba bih u d-dnub taraħ fid-dinja għaliex kull fejn daħal id-dnub li huwa kull imkien ukoll daħal il-mart. Il-mart u d-dnub huma twins. Li kieku qatt ma daħal id-dnub fid-dinja, qatt ma kien jidħol il-mart.
Once li daħal il-dnub, daħal il-mart u daħalu is-saħtiet. Daħal is-saħta. Ġenesi kapitlu 2. Meta Adam u Eva dimbu, waqgħu mill-glorja, tneżżaw mill-glorja tal-Alla. Infirdu mill-preżenza tal-Alla, ġew suġġetti għad-dnub, id-dnub jaħkimhom, ġew suġġetti għal-mart u ġew maħkuma minn saħta. Minn saħta. Il-bniedem meta twilet, aħna l-kol kemm aħna twilidna mejta, spiritualment. Twilidna mifruda minn Alla, spiritualment. Twilidna, immaġina s-sitwazzjoni kif jiena u inti kieku konna li kieku nistgħu narawha bħala stampa. Ġieli rajtu intom f'xi film, jew jekk forti sefirtu, ikun hemm foresti jew anke fid-deżert fejn ikun hemm dak li jgħidulhom roqqa ta' quicksand. Ġieli rajtuhom quicksands? Jew ikunu fil-foresti, fil-ġunglas, jew ġolmen, jew nkella anke fid-deżerti. Fid-deżert fejn mhux ma taramel, kun hemm quicksand. Tittoqgħod attenti għax ħaġa waħda minnhom letteralment Alla biżvi jista' ħilsek għax pija għal isfel no way up. Anzi, isimgħuha. Il-quicksand huwa sitwazzjoni li kull bniedem jinsab fiha li qatt twiled fid-dinja. Quicksand. Jekk intom tifhmu xi tfisser quicksand, il-quicksand hija art radba tidher bħal kompletament l-oħrajn. Imma wans li tafas fiha tibda tinżel u tiġbdek tissakjak l-isfel isfel. Ftit. Anzi u tal-biża għax taf li dalwaqt tmut u ħadd tmut f'gat. U iktar ma tissara biex tipprova tinqala meġu iktar tinżel malajr. Dik hija l-kondizzjoni li l-bniedem twilet fija, li l-bniedem jinsab fija, kull bniedem fid-dinja, kull bniedem. Ġo quicksand. Għalhekk ma jistax isalva lilu nnifsu. Il-bniedem biss jista' xi ħadd jekk jien xi ħadd jaqa' ġo quicksand li hija xi ħaġa terribbli tal-biża', vera tal-biża'. Imma ma jista' jagħmel xejn u bis-saħħa tiegħu jew bl-abilità tiegħu biex isalva. L-unika tama hija jekk ikun hemm xi ħadd barra mill-kundizzjoni tiegħu li għatih daqqatit, inewwillu idu, jew nkella jitfalu ħabel, jew tsok, jaqbad miegħu, u mhux bis-saħħa dak li hemm ġew quicksand jitla', bis-saħħa dak li qiegħed fuq il-blata jitla' biss. Dak li biss li jinsab fuq art soda biss jista' jgħinu. Dak kull ma jrid jagħmel, jekk inti għal xi ħadd jinqabad ġo quicksand, dak li qiegħed fuq is-sod jgħidlek oqgħod kwiet titċaqlaqx. Aqbad il-ħabel, ħallini nixbdek jien. That's it. Int ma tistax tgħinni, ma tistax inti tkun ġo quicksand u tgħidlu ħanejnek ta' toħroġ li minn hawn. Dejni, inti iktar ma tipprova tgħin iktar ħad inżel. Il-bniedem jinsab dik il-kundizzjoni quddiem Alla mingħajr Ġesu Kristu. Il-Bibja tgħidlek sew fil-ktieb ta' Galatin, sew fil-ktieb ta' Filippin 3, sew fil-ktieb ta' Ġenesi, tgħidlek li l-bniedem ġie misħud, jiġifieri ipprova ifhem x'tgħid il-kelma tal-Mulej. Misħud jiġifieri maqtuħ u benjat. Ibbenjat jiġifieri inti mifrud minn Alla, m'għandekx iktar taħt il-preżenza u l-protezzjoni tal-Alla, u issa inti qiegħed taħt preżenza u ħakma oħra tad-dnub u tad-demonju. Dak huwa il-bniedem. Il-kelma fil-Grik hija l-kelma anatema. Kelma anatema li tfisser bend, maqtuħ, is-separat minn Alla. Fil-ktieb ta' Efesin 2 morru hemmhekk, Pawlu l-Apostlu jitkellem isimgħu xajn, vers 1. Intom li kontu mejtin bid-dnubietkom u ħtijietkom.
li fihom darba mxejtu skont ix-xejra tad-dinja. Skont il-kap tas-saltna tal-ajru, tal-ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba imqarqa fil-passjoni ta' ġisimna. Konna nagħmlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u femitna. Konna minna nfusna smawha di. Konna minna nfusna. Anke kinti sweet, karitattiv, tagħmel karità, tagħti l-flus, tgħin il-foqra, tgħin l-orfanotrofi. Anke dawn l-affarijiet nagħmluhom aħna bil-grazzi d'Alla. Imma xejn minn dan ma jista' jsalvalek ruħek. Konna minna nfusna u liet il-korla, jiġifieri aħna twelidna, kif twelidna tiġà il-korla talla kienet fuqek. U l-jum tal-ġudizzju kien ġej fuqek. Bħal bqija tal-bnedmin, kemm? Kollha, bħal bqija tal-bnedmin kollha. Ismawni, dit instema daqsxejn humbling, imma jiena u inti m'għandna xejn li Alla għandu bżonn. Jekk Alla jsalvak u jużak, mhux għax u għandu bżonn lilek, għax dak li jrid jagħmel xorta jista' jsib xi ħadd ieħor jagħmlu biha. U jista' jagħmlu ħafna drabi, imma jiena u int għandna bżonn lilu, għalhekk il-Bibja tissejjaħ huwa biss l-unika Salvatur. M'hemmx Salvatur plus la opri, sa nitkellmu la reliġjon, la l-opri tajba tiegħek, xejn, zero. U biss. Inti qed f'dak il-quicksand ma tistax tgħidlu ħanejnek ta' biex toħroġ li minn hawn x'tgħinni. M'hemm xejn li jiena u inti għandna li Alla għandu bżonn. Jew nkella m'għandna xejn li tagħmlu Alla iktar milli diġà hu. B'xejn. Alla Alla tal-eżerċiti da dak li jista' kollox mimli glorja u nur tifħir glorjus jiddi. Mingħajrek. Issa tgħidli imma jiena raġel tajjeb, jew jiena mara tajba. Forsi, fis-sens ta' li inti midnimba jew midneb tajjeb. Għax hawn midinbin imħassrin. Imma l-problema hija mhux minnu tajjeb l-iktar jew minnu ħażin iktar, il-problema l-fatt li inti midneb. Iva hawn midinbin tajbin. U qabli anke tuħu pjaċir tuħu kafe magħhom u forsi huma vera nice li taħdem magħhom. Imma mingħajr Kristu huma xorta midinbin. Tista' jkollok qed tibni sptar. Tista' jkollok tagħti l-flus il-foqra, tista' tibni l-knisja. Ma naf, tista' tagħmel ħafna ġid hemm fuq l-internet hemm ħafna nies, pereżempju, nħobb narhom fuq YouTube għax opri sbieħ. Immorru xi ħadd fuq grocer, pereżempju, jħallsu l-groceries ta' xi ħadd jekk out of the blue. Sabiħa. Imma tajjeb li ħallasilha l-grocer, li xajtilhom regal hekk, just għamilt karità sabiħa l-karità. Imma l-ebda ammont ta' flus mu ħajħallas għall-ġenna. U l-ebda ammont tal-flus mu ħajjaħfillek dnub wieħed. Amen. Allura, meta xi ħadd jgħidli għax jiena raġel tajjeb, jista' jkun fis-sens bl-istandard tal-bniedem. Ma ftakar Ġesus qal f'Mark 5, f'Luqa 5 nikun. Meta xi ħadd qallu mallem tajjeb. U Ġesu qallu, għaliex tgħidli tajjeb? Alla biss u tajjeb. Moħħhom huwa fil-kuntest, ħanilkom daqsxejn parantesi. Tgħidli allura mela Ġesu mhux Alla. Anzi pjuttost għaliex il-fatt li dak kien ludi, kien jaf il-liġi, żamm il-komandamenti kollha, kien jaf li skont it-tradizzjoni u l-kidbit tal-lut li ħadd ma tajjeb ħlief Alla, kif tista' tgħid il-Ġesu tgħidlu mallem tajjeb. Għax kontesta xi tfisser tajjeb fil-ktib tal-Lut, fil-Testament Qadim, tfisser li Alla biss huwa tajjeb. Kif iddur lej bniedem tgħidlu tajjeb.
U Ġesu beda jirrispondi teologikament. Kif qed tgħidli tajjeb? Tifhmu? Amen? Ġifieri għaraf li Ġesu mhux ġas bniedem jew profeta, imma għaraf fih li huwa kien divin bin-natura ta' Alla. Amen. Halleluja. Jiena u inti, bħal madna kif rajna fl-Iskrittura, aħna kontinwament inġorru fina is-sentenza tal-mewt minħabba n-natura li twilidna biha. Minħabba li aħna twilidna fid-dnub. Seta kellek l-iktar ġenituri ħelwin, album tajba, jina ringrazza l-Alla, kelli ġenituri tajbin, ħabbewni, għamlu ħafna sagrifiċi għalija, imma xorta twilit midneb. Ma konċ xi jinnaf xi prodott speċjali għax kelli jommi u mistiri ħelwin u sbi, u friendly u loving. Xorta twilit midneb. Halleluja. Il-ħajja, għaziz aħwa, bħalma tafu, ħafna minn nies fid-dinja jiġruha jisom dak il-hamster dewwa dik ir-rota dejjem jiġru u qatt ma sejrin imkien. U mingħajr Kristu dak li qed tagħmel qed timla l-vojt għax hawn l-ispazju. That's it. Għalhekk il-ħajja mingħajr Alla, mingħajr Kristu fil-ħajja, il-bniedem qatt ma ħajkun sodisfatt, dejjem ħajbqa' jfittex u bħalma tgħid dik it-talba ta' dak il-qaddis popolari nsejt x'ismu, imma t-talba niftakarha fejn qallu mulej ruħi ma tistrieħx jekk ma tistrieħx fik. Santu Wistina tgħiduli. Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Għalhekk jiena u inti għandna bżonn salvazzjoni. Salvazzjoni xi ġifieri, pastor? Taf li ħafna minn nies jekk tmur istazzjon f'Malta u għawdex, jekk jgħidulek inti taf li għandek bżonn issalva minn xiex. Laqqas jafu minn xiex għandhom bżonn isalvaw. Ġesu minn xiex ġi salvak. Ġesu ma ġiex isalvak mit-taxxa u mill-vatt. Anzi, meta ssir Kristjan, tkun ċert li qed tħallasha mhux tevadija. Bil-kontra. Amen, għax inti tittoġob il-Alla. Imma min xiex titissalva? Għaliex għandi bżonn nissalva? Għaliex mingħajr salvazzjoni ftakru għadi. Inti id-destinat għall-infern. Inti twelit misħut. Int twelit midneb. Int twelit tiġa qed tmut. Ġili smajtu għadi, għavolja qed tikber imma fl-istess ħin qed tmut. X'inhu dak għaliex qed imutu? Għax huwa r-riżultat ta' dnub li daħal fid-dinja. Li jiena u inti spiċċajna vittmi tiegħu. Però ta' dnub tan-natura spiċċajna in-natura ta' dnub vera spiċċajna vittmi tiegħu, però meta dnibna twaħħalx f'Adam u Eva, nibta xritin. Għax hemm differenza bejn in-natura ta' dnub u tidneb. Ġesu ma ġiex jeħlisna milli tidneb, ħalisna mid-natura ta' dnub. Mbagħad dak il-qawwa biex tista' tgħid le għad-dnub. Amen. Grazzi Ġesu. Għaliex għandna bżonn salvazzjoni. Ġesu jfissi fl-Iskrittura, f'bosta postijiet. F'Mark 2, f'Mattew, fil-Ktib tal-Lut, fil-Apostli, fl-Apokalissi. Li hemm infern. U dan l-infern huwa għal dejjem. Dan l-infern huwa ta' terrur. Dan l-infern huwa għall-eternità. Dbatija, krua, terrur, turment, għall-eternità, bla waqfin. Għalhekk fil-Ktib tal-Lut 2, Alla jwissi min jista' jaħliskom jekk intom tinjoraw u twarbu salvazzjoni hekk kbira. Aħna ma nirrealizzawx salvazzjoni Ġesu ġab fid-dinja.
Halleluja. Għalhekk kiena u inti, number one, kellna bżonn niġu salvati minn taħt il-ħakma tad-demonju. Għadna kif rajnija, Efesin 2, vers 1-3. Jiena u inti konna taħt il-ħakma tad-demonju. Taf li inti kull min twiled fid-dinja jista' jkun qalbek tajba, jista' jkun grazzjuż, mimlidoni u talenti. Il-Bibja tgħidlek sew l-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 18 u 19. Sew f'Rumani kapitlu 8 vers 44 u basta postijiet oħrajn bħal ma rajna Efesin 2 li missierek huwa x-xitan ta'. X'jiġifieri missierek ix-xitan? Għax inti meta titwiled fid-dinja, sa tgħid l-Iskrittura. Meta titwiled bid-dinja, twiled bin-natura ta' missierek midneb, misħut, maqtuħ minn Alla. Għalhekk issa għandek bżonn tiġi meħlus minn taħt il-ħakma tax-xitan. Għandek bżonn il-maħfra. Mhux tad-dnub ta' Adam u Eva. Żgur Alla jaħfillek dak ukoll. Għandek bżonn għaliex inti meta dnibt moħħok huma. Meta jiena u inti nidimbu nikkonfermaw li Alla kellu raġun. Għaw min jargumenta mhux fair li jiena kkundannat għall-infern minħabba d-dnub ta' Adam u Eva. Le tħabbix rasek. Inti sempliċiment meta dnibt ikkonfermajt li inti kont tagħmel eżattament bħalhom kieku. Ħabbix rasek mhux ħajkondannak fuq id-dnub ta' Adam u Eva, ħajkondannak fuq id-dnub tiegħek għax kull meta dnibt inti kkonfermajt li kieku kont fi żmienhom l-istess bħalhom kont tagħmel. Għalhekk kulħadd kontabli quddiem Alla. Għattifmuħa? Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela meta jiena u inti twelidna, kenna dejn kbir. Kontu tafu li għandna kenna dejn kbir. Imma Ġesu, meta inti ddur lejn Kristu, inti tiġi maħfur, rilaxxat mid-dejn kbir tad-dub li kellek. L-affarijiet ħżiena li inti għamilt. Fil-passat, fil-preżent u anka fil-futur. Halleluja, il-Bibja tgħidlek li huwa salvatur etern, li salvak għal dejjem. Halleluja, jiġifieri salvak tal-bieraħ, ħaleslek id-dnub bin tal-bieraħ, tal-lum u tada. Allura passa jiġifieri nista' nidneb. Jekk inti taħseb hekk, għandek bżonn nissalva. Għax għadek m'intix salvat, għadek m'għandekx revelazzjoni li meta inti titwieled mill-ġdid u salva u tirċivi s-salvazzjoni, inti il-natura tijak, il-ġuħ tijak, l-appetajt tijak jimbidel. Amen. Inti għandek bżon, għalix għandek bżon salvazzjoni? Għalix għandek bżon li tbiddel il-natura tijak. Għalix il-natura tijak kienet fallen bħalma taj bl-Inglis. Bl-istess natura tad demonju. Maqtuħ minn Alla, ribellus, disobbedienti. Kont kontra Alla, l-Bibja tgħidlek Efesin 2, aħna kontra l-edewwa Alla, kontra Dio konna. U konna b'namlu bin-natura dak li jobot Alla. Jiena niċċassa meta nara ċertu nies li jagħmlu ċertu affarijiet, ċertu post, ċertu kliem, ngħid mamma mija, kif iħossuhom komdi jagħmluhom dawn l-affarijiet. Mhux ħa niċċassa sal-aħħar għax jien kont nagħmel bħalhom. Imma għaliex issa ma rridx nagħmilhom għax issa in-natura tiegħi jinbidlet. Qabel kont nieħu pjaċir nagħmel l-opri ta' missieri tad-demonju. Issa nagħmlu l-opri ta' missierna tas-sema, missier Sidna Ġesu Kristu. Meta jiena u inti konna għadna mitlufin għal kull min għattwilet fid-dinja għandu bżonn jiġi jerġa' maqut lura malla, irrestawrat lura malla, irrekonċiljat lura lejn Alla. Biex tiġi rrekonċiljat lura lejn il-pjan oriġinali u tiġi restawrat lura moħkomaw lejn natura oriġinali u lej jismawa lejn l-identità oriġinali li inti bista twettaq jekk tiskopri is-Salvatur Ġesu Kristu f'ħajtek. U meta tiskopri l-Ġesu, meta bniedem idur lejn Ġesu, mhux lejn reliġjon, lejn Ġesu.
Mhux lej knisja, lej Ġesu. Mhux lej liġi, lej Ġesu. Qabel ma ġi Ġesu, ħadd ma seta' jsalva. Kienu qed jistennew il-fidwa tiġi. Amen. Jiġifieri meta bniedem isalva, in-natura tiegħu tinbidel. L-identità tiegħu kemm hawn minnkom kellkom identità mod u meta sirt Kristjan ġenwin l-identità tiegħek inbidlek, kolli di. Qed tifhmu? Għalhekk il-bniedem jinbidel. Mhux għax ikun gej u jsir straight, għax ikun gej u jsir Kristjan. Għax ikun idolatru u jsir Kristjan. Għax tkun giddib u ssir Kristjan. Għax tkun ħallil u ssir Kristjan. Għax inti ma tistax tgħidli jiena ħallil Kristjan. Jiena fornikatur Kristjan. Jiena adulteru Kristjan. Ma teżistix. Il-moment li twilit minn ġdid, salvajt, in-natura ta' qabel inbidlet u sirt ġdid. Jekk għadek ma nbdilx, jaqbillek tiċċekkja jekk għandek vera is-salvazzjoni. Amen, għalhekk aħna hawnhekk rajna bosta li kienu fil-ħajja omosessuali, lesbjana, transessuali, kwalinkwa sessuali, sewwa drogi, gideb, fornikatur, rabja, ejra, ma meta ddur lejn Ġesu. Tal-bliħ, il-bniedem għax Kristu vera jiġi fih, jinbidel. Imma d-dinja da ma tifhux. U jekk trid tkollok ħiel, intaqa' ma' Ġesu u jfhemek kollox. That's it. Amen. Amen. Ħaġa waħda ngħidlek għal dawk li jaħsbu li intom tistgħu tkomplu tgħixu fid-dnub. Kwalinkwa dnub, sew jekk hux sess barra miż-żwieġ. Sew jekk hux ma mara jew ma raġel jew ma kelb mal-pappagal. Sewwa. Hallelujah, you'll be surprised what you will discover. Sew jekk inti tikdeb, tixrob, tisker, tidaj. Ejli di! U kun ġenwin fuq ir-risposta ma. Ejli intix kapaċi tagħmilha? U Ġesu qed iħares lejk tagħmilha. Kieku kull għadma tiegħek tiddiżintegra. U jekk ma tindimx, hekk ħajġrilek. Halleluja. X'jista' jsalvak? Ir-reliġjon ma tistax issalvak. Regoli, regolamenti ma jistgħu jsalvaw il-ħadd. Anke jekk iżomm ir-regoli kollha, ma jkollukx dnub wieħed maħfu. Anke jekk iżomm il-liġi kollha ta' Mosè, ma jkollokx dnub wieħed maħfu. Ara x'ġen. Number one, bħalma tafu l-iskrittura tgħidlek ħadd qatt ma żamm il-liġi kollha għax ikun żamm kollha u din hemm wieħed xorta daqs li kieku kissira kollha. Imma immaġna fejn l-iskrittura tgħidlek laqqas ikun żammejt il-liġi kollha, laqqas 614 il-waħda minnhom ma kien jaħafillek dnub wieħed. Laqqas wieħed. Tifmu għaliex Allas, ħadd ma jmur qudiem Alla jippoppa sidru jgħidilna xina tajjeb. Jew għax jiena żammejt il-liġi, jew għax jiena żammejt is-sabatt, u għax jiena żammejt għad nitkellem bil-ludi, u għax jiena kont inżomm il-kmandati il-festi kmandati. You enjoyed it? Good. Imma you're still guilty of sin. Ħadd peċir? Iva. Imma xorta ħati ta' kull nub li qatt tagħmel. Għax minn dak kollu li qatt tagħmilt m'għandekx dub wieħed maħfur bihom. What a waste of time and energy. Amen. Għalhekk l-iskrittura tgħidlek Kolossin kapitlu 2 vers 9. Fih tinsab il-milja kollha. Vers 18 u 19. Fih jien komplut. Li tagħti il-karità.
Issa minnu Kristjan vera jagħti l-karità. Minnu vera Kristjan jagħti jgħin il-minnu fil-bżonn fejn tista'. Imma anke jekk ta' tiġidek kollha, jekk int miljonarju ta' tiġidek kollha u tibni l-kampnarju, u tibni l-knisja, u tibni l-istatwi tal-patruna tar-raħal, xorta m'għandekx dnub wieħed maħfu. Tista' tgħin tibni l-partit, tista' tibni tagħmel il-ġnien għat-tfal biex jilagħbu. M'għandekx dnub wieħed maħfu. Għandna nagħmlu dawn l-affarijiet ta' ġid iva. Imma l-ebda wieħed ma jsalvak minn naqqas minn dnub wieħed. Halleluja. Liema flus qatt ħajħallsu għall-eternità tal-infern. Kemm ammont ta' flus qatt ħajkun biżżejjed biex jaħfillek biex inti tiġi maħlul minn dejn tant kbir li bil-fors biex jinħafillek kellu Alla jinżel mis-sema u jsir bniedem biex jinħafillek dak id-dnub. Mamma mia kemm hu serju dnub. Nipprova nkun tajjeb, nipprova ngħix tajjeb. Għex tajjeb, għax jekk ma tgħix tajjeb, ħaddejja is-soċjetà. U jekk ħatgħix ta' kriminal, ħad ispiċċa iżommulek kamra ta' hotell għalik. Tajjeb li tagħmel opri tajbin. Anka biex inti ssir mara u ssir raġel. Jekk int raġel, jekk int maskili sir raġel, please. U jekk int femminili sir mara. Ma mhux kull munu femminili huwa mara. Mhux kull min huwa maskili huwa raġel. Għaw min hu femminili imma ħmiġ. Għaw min hu maskili huwa imbarazz. Għax qatt ma saru mara u qatt ma saru raġel. Raġel jagħmlek il-maturità, id-disciplina, l-responsabilità dak jagħmlek raġel. Għadni ma tlekx issir raġel talla. Għax hawn irġiel jafu jżommu familja tajba, jipprovdu l-familja, jieħdu ħsieb ulidhom, imma jirreġettaw is-Salvatur. Allura inti tista' jkollok familja u żommhom fuq idejk kif jgħidu bil-Malti u ma jinħafillekx dnub wieħed dak kollu li tkun għamil. Aħna l-Bibja tgħidlek, taf li l-Bibja tgħidlek aħna kollha kemm aħna konna ħmieġ. Ħadd ma jieħu għalik għax qed ħbiex ta' jien kont ħmieġ. Hawn min jaħseb li għadni ħmieġ. Mhux problema. Inti qatt ma tajtni identità u qatt ma tista' taħodili. Halleluja. Tajjeb li ngħixu morali tajbin. Tajjeb li jkollok morali tajbin. Almenu kun kapaċi tgħix fis-soċjetà. Amen. Imma nħobb ngħidlek jien. Morali tajbin iżommuk milli tidħol il-ħabs. Imma Ġesu Kristu biss iżommok milli tidħol l-infern. Good morals keep you out of jail, but only Jesus keeps you out of hell. Amen. Hallelujah. Amen. Tkun parti minn xi organizzazzjoni reliġjuża. Islam. Islam m'għandux Salvatur. Kattoliċiżmu suppost għandhom is-Salvatur. Imma għandhom ruxma ta' opri, regoli, dottrini li vvintaw matul iż-żminijiet. Sfortunatament dak li huwa prezzjuż u tad-deb ġi maddas bruxma ta' tradizzjonijiet li skużani ħanidilkom, idardru l-Alla. Pastor, mura aqra klim Ġesu f'Mattew 7. Minħabba tradizzjonijiet tagħkom jgħidilhom ġibtu l-kelma tiegħi fix-xejn. L-Induiżmu ma jistax jisalvak. Il-Buddiżmu ma jistax jisalvak. Il-Ġudajiżmu. Aħna nirringrazzaw l-Alla fis-sens għal kodba tal-profeti u l-liġijiet. Imma qas li kont timxi magħhom kollha ma jistax jisalva.
Għal eżist lut li jeżistu Malta u tifhem il-Malti forsi b'xi mod insertajt għajt ma dal-messaġġ. Grazzi lil poplu ludi li tana il-Messija u għanħed ingawdu l-barkiet li intom għandin il-barku. Ed gawdu suppost intom. Imma ħned ingawdu minn flowkom. Għax il-Messija war kollox ġi għalejkom. Huwa l-Messija tal-lut. Issa mhux kulħadd hemm ħafna lut li ċċettawh ukoll. Amen. Imma mbagħad ma jibqgħux jissejħu lut. Jibdew jissejħu Kristjani. Mhux Messianik Ġus, Kristjani. Bħalma jekk ġentili jaċċetta l-Kristu, ma toqgħodx tgħidlu ġentil Kristjan. Kristjan. Amen. It-tnejn ludi u ġentili fi Kristu jsiru bniedem ġdid. Amen. Efesin 2. Tista' tkun spiritizmu, kemm inta għamani sejdu lina minix reliġjuż, imma jna spiritwali. Anka d-demonju spirituali. Anka d-demonju spirituali. Għaw nisa u Malta, forsi mux ħafna ma barri Malta, jiprattikaw reliġjon ta' l-antenati, ancestral religions. Iqimu jew jikkontattjaw spiriti, l-omma muzziju u l-kuġina u l-nanna, u nista' nassigurak li għatti kontattjaw mill-ebda għad minnhom. U minna Ġesu Kristu imsiken. Halleluja. Jista' jkollok kull tip ta' reliġjon jew taħlita ta' reliġjon. Għal xejn, l-ebda waħda minnhom tipprova żommhom kollha, ma jkollokx dub wieħed maħfur. Mela x'għandi bżonn biex inkun salvat? Da saqsew dawk li kienu minn madwar id-dinja minn Kreta, mill-Italja, minn Ġudea, minn Ġerusalem, meta l-Ispiritu Santu niżel fuq l-apostli u bdew jisimgħuhom jitkellmu bil-sna ġodda jifaħru lill-Alla. U għalulhom x'għandna nagħmlu biex insalvaw u Pietru qallhom. Iġġojnjaw il-reliġjon tagħna. Le. Amazing! Kemm għandna ħafna reliġjużi, inkluż fortunatament f'kampijiet bħal Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, kampijiet evangeliċi, iġġojnja l-Knisja tiegħi u s-salva. Ħanejdulkom aħwa, jekk Malta kollha ġġojnja l-River of Love, u għandha taħsibha tajjeb biex tagħmilha di. Imma li kieku, ma jkollokx dub wieħed maħfub. Għax River of Love ma salvakx. Hemm wieħed biss li jsalvalek ruħak mill-abissi tal-infern. Hemm wieħed biss li jaħfillek nubidek kollha. Hemm wieħed biss li jaħlisek minn kull saħta tad-demonju u dan jismu Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja! Amen! Thank you, Jesus! Jien ma nistax insalva għax jien pastor. Jien ma nsalvax għax jiena nagħmel nipritka l-Vanġelu. Ma jsalvanix dak, jiena diġà salvat l-istess mod kif salva l-iċken wieħed jew l-ikbar wieħed. Halleluja! X'nista' nagħmel biex insalva? Mistoqsija tajba. Halleluja! Għaliex nagħmel x'nagħmel, xorta m'għandi l-ebda dnub maħfur. Ngħid x'ngħid, xorta m'għandi l-ebda dnub maħfur. Nagħmel kemm nagħmel ġid jew opri tajba, nagħmel x'nagħmel, m'għandi l-ebda dnub wieħed maħfur. Mela x'għandi nagħmel? La jiena xorta jekk nagħmel da kollu, xorta nimmissja l-ġenna. Naħseb naf x'għandi nagħmel. Naħseb aħjar nibda mill-bidu. Naħseb aħjar nibda mill-ġdid. Għalhekk Ġesu jgħidlek li hemm bżonn titwieled mill-ġdid. Għalhekk l-unika way ta' salvazzjoni huwa li twieled mill-ġdid. Romani kapitlu 6 ara x'jgħid Ġesu fuq id-dnub. Taf li Alla id-dnub jgħidlu il-paga tiegħek. Aħna ħafna minnkom taħdmu kull ġimma jew ġimgħatej jew kull xahar. Tirċivu paga. Il-paga tiegħek taf x'inhi wages jgħidulha bl-Ingliż. Il-mewt. Jiġifieri Ġesu qed jgħid, dak kollu li taħdem għalih, taf x'ħajsarraflek fl-aħħar? Mewt. Your wages, the wages of sin, il-paga tad-dnub hija l-mewt. Mela aħjar ma naħdem xejn, tmut qabel.
imma tmut xorta. Amen. Għax il-ħlas ta' d-dnub u l-mewt. Imma don, kulħadd jgħid don. La huwa don gift ġifieri, ma tistax taħdem għalih, ma tistax tieħdu għax jistħoqlok, jew għax tajt xi somma flus. Don jiġi moti lilek mhux għax int tajjeb, imma x'min qed jagħtihulek huwa tajjeb. Alleluja. U don li tana Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Il-paga huwa dak li jistħoq ilna il-wage, il-paga tagħna. In-nota issa xi ħaġa. Tgħid il-paga ta' dnub. Mhux il-paga ta' dnubiet. The wages of sin, not the wages of sinning. Jiġifieri anke tgħidli bħalma diġedna, jekk ngħix tajjeb għal xejn, xorta għandek paga ġejja qed tmut u ħadd intefa' fl-abbissi tal-infern jekk inti ma tindimx u ddur lejn dak l-unika Salvatur, Ġesu. Dak kollu li nagħmlu anke jekk huma opri tajba, imma jekk inti dak li tisma' dal-messaġġ tirreġetta l-Ġesu Kristu bħala is-Sid tiegħek u s-Salvatur tiegħek, taf x'ħajkun l-outcome, taf x'ħajkun ir-riżultat? Ħatieħu paga kbira li żgur ma tiflaħx għaliha tiġi separat minn Alla għal dejjem. Mhuwiex kwestjoni ta' kemm dniebt. Mhux kwestjoni ta' x'tip ta' dnub. Il-problema hija in-natura ta' dnub. Li inti twilit midneb u tiġa qiegħed taħt kondanna. Imma Alla jtina natura ġdida biex aħna nduru lejh u aħna nersqu lejh. Kulħadd jgħid lejh. Għal-pumli nirrealizzaw li għandna bżonn fil-ħajja tagħna li hu biss jista' jsalvak bil-grazzja tiegħu u bl-abilità tiegħu biss. Għaliex xejn ma jista' jsalvak? Għaliex aħna il-koll kemm aħna twelidna fi stat mifrut, misħut, benjati u separati ma' Alla. Alla huwa perfett. Alla huwa qaddis. Alla huwa mħabba. Allura la huwa mħabba. La huwa mħabba għamel soluzzjoni. Għalkemm u ma jopprovax mid-dnub tiegħek. Jobot id-dnub tiegħek. Imma u jobot ukoll il-ħażin li tagħmel. Dak li inti ħati tiegħu, kontabli tiegħu. Imma hu jibqa' jħobb il-kreazzjoni tiegħu. Lilek personali, int min int, jħobbok. Ma jixtieqekx tintilef. U għalhekk għamel wej għalik u jistiednek fil-preżenza tiegħu, fid-dar tiegħu bih innifsu permezz ta' Ġesu Kristu. Romani kapitlu 3 morru hemm, Romani 3. Praise and worship team come please. Romani 3 isma'hom. Vers 21, issa l-ġustizzja tal-Alla, jiġifieri issa Alla għamilna ġusti u ġustifikana, għax deret mingħajr il-liġi. Għat li l-liġi l-profeti jiġdu għalina. U din il-ġustizzja tal-Alla u li Alla jagħti permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu lil dawk li jemmnu. Bla ma jażel bejnietom mela kollha l-istess. Il-bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja tal-Alla. Għalhekk issa huma jkunu ġustifikati jew nkella salvati bil-grazzja tiegħu li jagħtihom minn rajh permezz tal-fidwa li hemm fi Kristu Ġesu. Halleluja! Lilu Alla qiegħed sagrifiċċju ta' tpattija għal maħfra tad-dubiet għal dawk, smajta di, lilu lil Ġesu. Alla qiegħdu sagrifiċċju ta' tpattija tal-maħfra tad-dubiet għal dawk li jemmnu bih. U dan bis-saħħa ta' demmu. Bekk Alla sajjuri l-ġustizzja tiegħu waqt li fl-imoddi jala għajnejh għad-dubiet li saru fi żmien li kien jistabar bihom. Riet iva juri l-ġustizzja tiegħu f'dan iż-żmien ħalli juri li hu ġust u jiġġustifika wkoll jiġġustifika jew nkella jsalva
للكل من يمن في جسو. لسه منوطة فtit għax ħafna Malta jaħsbu li jemnu f'Ġesu. Kif tittemmen f'Ġesu? Biex mela jistaw wieħed jiftaħar. Ma hemmx biss ħadd ma jista' jiftaħar. Ismawni, la pastor, la apostlu, la profeta, la l-isqof, la l-papa, la l-qaddisin kollha miġbura f'daqqa ma jistgħu blopri kollha tagħhom isalvaw bnedmin persuna waħda. Blopri kollha tal-qaddisin, l-apostlu, il-profeti, il-papit, l-isqiet, blopri kollha tagħhom ma jistgħu jaħfru dnub wieħed. Għalhekk ma hemmx salvazzjoni ħliefu. Ma hemmx salvazzjoni ħliefu barra minnu. Biex mela jistgħu wieħed jiftaħar. Ma hemmx biss jaħaxra biex jiftaħar xi ħadd. Għax bis-saħħa tal-liema liġi tal-opri. Le, iżda bis-saħħa tal-liġi tal-fidi. Għax aħna għandna fehma sħiħa li l-bniedem ikun iġġustifikat permezz tal-fidi mingħajr l-ebda opri. U hawnhekk għal min jaqra fil-kuntest qed jirreferi għal liġi ta' Mosè. Jiġifieri tista' żomm il-liġi kollha li ħadd ma jagħmilha. U xorta ma ssalvalek xu laqqas taħfilek dnub wieħed dak kollu. Nice one. Halleluja. Il-triq tas-salvazzjoni isimgħuni Maltin u Għawċin. Reliġjużi, politikanti jisimgħu għal messaġġ tal għalik. Il-triq tas-salvazzjoni mhijiex sistema. Mhijiex xi tip xi setta regoli. Mhijiex li tiġġojnja xi tip ta' reliġjon, anke jekk jisimha Kattolika u anke jekk jisimha River of Love. Mhijiex li inti tagħmel xi opri tajba, jew tagħmel anke opri ħżiena ħseb wara. Daw biss meta nagħmlu opri tajba huwa biss il-frott li jiena nuri vera indimt. Il-frott tal-indiema tiegħi. Mux il-frott qatt ma jsalva l-ħadd. Il-frott ma jagħmilx is-siġra, is-siġra li tagħmel il-frott. Amen? Is-salvazzjoni kulħadd jgħidha hija persuna. Min għandu s-salvazzjoni għandu l-persuna ta' Ġesu. Huwa jrid jiġi ġewwa ħajtek u jsalvak. Jaħfillek dnobbietek. Jaħilsek mid-toqol u mid-dejn u mill-biża u mill-misħija li għandek spiritualment. U biss Ġesu, Jexxua bil-ludi, jew Jaħxua, però ma tagħmilx differenza. Alla jafġu qalbek li ma wieħed qed issemmi. Li jfisser wara kollox, Ġesu jfisser Alla li salva. Għax hu jsalva il-poplu tiegħu, min huwa l-poplu tiegħu? Il-poplu tiegħu l-Allut. U laqqas il-Maltin jew l-Għawċin jew l-Amerikani jew il-Palestinjani, il-poplu tiegħu dawk li jemmnu fih. Dawk li poġġew il-fidi tagħhom fih. Għalihom ġej Ġesu. Ġwanni 1 vers 28. Imbagħad staqsew x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri tal-Alla. Anka dak iż-żmien kien jeżistu l-opri. U ġibhom Ġesu. L-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħad. Mela once li inti vojra tpoġġi l-fidi tiegħek f'Ġesu Kristu, inti aċevolajt l-Alla daqshekk m'għandekx iktar dejn quddiem Alla. That's it. Ersaq leħ, emmen fija jgħid il-mulej. Ġwanni 5 vers 39 sa 40. Ġesu qal lill-Farizej, lill-reliġjużi, intom tistudjaw l-iskrittura. Illum kieku jnanżidek, intom tistudjaw l-iskrittura bil-Ludi u bil-Grik. U tfittxu bil-reqqa kelma u kull koma u kull dot, letteralment hekk jagħmlu luta. Għax taħsbu li fija hemm il-ħajja ta' dejjem. Din tagħti xida għalija ħasra. U madan kollha ma tidux tiġu. Għandi biex ikolkom il-ħajja. Ġwanni 6 vers 35, vers 37, vers 45, vers 65, kapitlu 7, vers 37 u bosta skritturi oħra taf xejdlek kontinuament. Ejja għandi. Mux ejja għanti reliġjon, mux għamel reliġjon, jew kun reliġjuż, jew kella ejja l-Knisja. Il-Knisja mux post, il-Knisja poplu. Il-Knisja poplu, mux post.
Illum tqajna hawnhekk darba oħra nistgħu nintaqgħu f'nofs it-triq u nibqgħu il-Knisja. Amma nistgħu nintaqgħu ġo ħotell u nibqgħu il-Knisja. Nistgħu nintaqgħu taħt tinda tal-palm u nibqgħu il-Knisja. Għalhekk il-Knisja li qed jibni Ġesu Kristu l-ebda qawwa ta' sisin tal-inferno ma tista' tiflaħ kontra tagħha. Halleluja. Thank you, Jesus. Amen. Ejjew għandi jgħid il-mulej. Intom il-kolli tinsabu għandi, kulħadd jgħid għandu. Mhux għand li sqafu l-Papa u l-Qaddisin u l-Patriarki. Għand Ġesu! ħafna minnkom tippritkaw Vanġelu fals. U ma tibżawx minn Alla. Tgħid li toqgħodx tajjat, jekk kawrux ma tatorox. Galatin 1 vers 6 sa 9 jgħidlek min jippritka